Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 1, versi minn 40 sa 45. F'dak iż-żmien resaq fuq Ġesu wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa. Inxteħet arkubtejh qudiemu qallu: "Jekk trid tista' tfejjaqni." Imqanqal bil-ħniena, Ġesu mettidu fuqu, messu u qallu: "Irrid, kun imnaddaf." U minnu fih il-lebra marritlu u ġismu ndaf. U widbu bisħieħ batu malajr u qallu: "Qis li ma tgħid xejn lil ħadd, iżda mur uri ruħek lil qassis u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex tkunilhom ta' xhieda." Iżda dak ma ta' telaq, beda jixxandar ma' kullimkien u jxerret l-aħbar, hekk li Ġesu f'ebda belt ma seta' jidħol iżjed bid-der, imma kien jibqa' barra fil-kampanja u kienu jmorru ħdejh nies minn kullimkien. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Ġesu għamel xi ħaġa li fi żmienu ma kienet tgħaddi minn moħħ ħadd li jagħmel, mess lebrus. Il-lebrusi kienu l-emarġinati tas-soċjetà. Il-kundizzjoni fiżika tagħhom kienet dejjem tikkrava, hekk kif kienu jibdew jitilfu partijiet minn ġisimhom. Ma kinux biss l-imwarba, imma konsidrati bħala diġà mejta, anki mill-familjari tagħhom stess. Il-liġi Ludija kienet tipprojbixxi li wieħed imiss jew jersaq lejn lebrus biex ma jisfax ritwalment imniġġes. Il-lebrus tal-Vanġelu tal-lum għamel xi ħaġa ta' min jinnuta u resaq lejn Ġesu b'kunfidenza u b'umiltà u emmen li Ġesu seta' u kien se jfejqu. Normalment lebrus kien jiġi mħaġġar jew almenu imkeċċi jekk jipprova jersaq qrib Rabbi, jiġifieri mgħallem bħal ma kien Ġesu. Ġesu mhux biss jaqtalu xewqtu, imma jurih l-imħabba personali, il-ħniena u l-ġentilezza ta' Alla bil-mod kif imissu. Skont l-arfin mediku ta' dak iż-żmien li tmiss lebrus kien ifisser li kont se tkun f'riskju gravi li tieħu l-istess marda tiegħu. Mela Ġesu mhux biss fejjaq lil-lebrus fiżikament, imma wkoll emozjonalment u spiritwalment, għax fl-imħabba li jurih meta ma ddejjaqx imissu, wassallu l-messaġġ qawwi tal-imħabba tal-Alla għalih, b'mod aktar qawwi milli seta' jwassallu bil-kliem. L-Ispirtu Santu iħeġġeġ lil qalbna bl-imħabba ta' Kristu biex aħna wkoll ikunu nistgħu nilħqu u nservu lill-oħrajn mimlijin ħniena u nieħdu ħsiebhom b'kompassjoni, mod speċjali dawk li ġew imwarba u maltrattati. Int tħallih lill-Ispirtu Santu jimlilek qalbek bl-imħabba u l-kompassjoni ta' Kristu għall-oħrajn. ħatkun il-qawwa ta' mħabbtek mulej Ġesu, tħeġġeġ bl-imħabba u l-ħlewwa li tant tippenetra fil-qlub tagħna li tbedhom minn dak kollu li hu taħt is-sema, taqgħadhom dejjem iżjed miegħek u tiftaħhom għal bżonnijiet tal-oħrajn. Amen.